Pazjenti tad-Dipartiment tal-Medical Imaging tal-Isptar Mater Dei ser ikunu jistgħu jingħataw trattament aktar avanzat permezz ta' 4 magni ġodda tal-ultrasound. Ġie spjegat li l-scanners jipprovdu immaġini ta' riżoluzzjoni avvanzata biex jiġu analizzati organi differenti u jipprovdu gwida preċiża għal proċeduri jew interventi li jkunu jridu jsiru. Il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela spjega li dan l-investiment huwa turija tal-impenn tal-Gvern li l-pazjenti jkollhom aċċess għall-aktar teknoloġiji mediċi avvanzati u l-ogħla standards ta' kura. B'dan l-investiment ta' €900,000 l-Isptar Mater Dei issa għandu 4 magni ta' l-ultrasound ġodda fjamanti tal-aħħar portata li ħajkunu jgħinu l-ispeċjalisti ovvjament il-pazjenti biex jirċievu trattament modern kemm jista' jkun. Mhux biss imma ħajibda servizz ta' ultrasound tal-Musrana Żgħira li huwa servizz ġdid ġewwa dan l-isptar. Il-konsulent tal-gastroenteroloġija Martina Xiberras spjegat il-benefiċċji tal-ultrasound li ser ikun qiegħed isir lill-Musrana. Ħankunu qed nużawha biex nagħmlu bowel ultrasound li huwa ultrasound tal-Musrana Żgħira u l-Musrana l-Kbira li ħatejna biex ngħinu l-pazjent biex nimmonitorjaw kundizzjonijiet infjammatorji tal-Musrana u anke ir-rispons għal ċertu treatment li nagħtu lill-pazjent. Il-Ministru għas-Saħħa qal li dan l-investiment flimkien mat-taħriġ u r-reklutaġġ ta' radjoloġisti u radiographers għandu lan jitnaqsu aktar il-listi ta' stennija għall-eżamijiet tal-ultrasound u jissaħħaħ il-livell tas-servizzi offruti lill-pubbliku.